Il-Fondazzjoni IDEAT organizzat laqgħa għall-persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom dwar l-edukazzjoni, taħriġ u xogħol għal dawn il-persuni. Fil-laqgħa qamet il-proposta tal-Partit Laburista li jipprovdi residenza għal kull persuna b'diżabilità wara li jiġu nieqsa l-ġenituri tagħhom. Il-ġenituri ta' dawn il-persuni esprimew tħassib serju tagħhom dwar il-futur ta' wliedhom. Ġiet diskussa wkoll il-kwistjoni ta' aċċessibilità f'postijiet pubbliċi filwaqt li persuna b'diżabilità aċċennata għal bżonn li jinħadem pjan fit-tul. Spjegat kif għal dawk il-persuni li twildu b'disabilità pajjiżna għandu ċans jaħdem bi pjan fit-tul sabiex dawn in-nies jidħlu fil-proċess edukattiv imbagħad ikunu jistgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Sa dan it-tant fil-Breakfast News il-konsulent tal-għaqdiet tal-persuni b'disabilità ġew ġenada saħaq li s-servizzi għall persuni b'disabilità huma fragmentali. Il-fragmentazzjoni, il-biċċiet ta' servizzi li hawn li mhux neċessarjament jorbtu flimkien. Ġenada spjega l-problemi li jiffaċċjaw il-persuni b'disabilità fl-istituzzjoni post-sekondarji, konsegwenza tal-fatt li għadd tal-essays f'dawn l-istituzzjonijiet huwa baxx ħafna. Wara s-sekondarja ftit donnu jidher li hemm opportunitajiet tal-persuni b'diżabilità difatti persuni b'diżabilità fil-post sekondarju huma ftit li xejn anke l-essays huma ftit fin-numru li jirrifletti wkoll li fis-sistema hemm xi ħaġa li mhijiex tgħin lill persuna b'diżabilità timxi mill-livell sekondarju għal dak post sekondarju.